Il-Caritas fakret li ilha snin taħdem biex titjieb il-qagħda ta' persuni u familji li għandhom dħul baxx u li qegħdin jgħixu fil-faqar jew fir-riskju tal-faqar minkejja li jibbenefikaw minn forom ta' assistenza soċjali. Il-Caritas qalet li għandha tiġi definita mill-ġdid linja ta' faqar nazzjonali aktar realistika billi tingħati definizzjoni aktar wiesa' tal-faqar li tqis mhux biss id-dħul finanzjarju iżda kemm persuna għandha bżonn riżorsi biex tixtri l-oġġetti u s-servizzi essenzjali għall-familja tagħha. Waqt li ddikjarat li l-faqar jintered, il-Caritas qalet li għandhom jittieħdu miżuri konkreti biex it-tfal minn familji fqar jew fi riskju ta' faqar jingħataw attenzjoni speċjali billi jingħatalhom aċċess akbar għal edukazzjoni inklusiva u opportunitajiet akbar ta' taħriġ. Ir-responsabbilità li jinqeret il-faqar hija ta' kulħadd, iżda l-Istat tgħid il-Caritas għandu dmir li jiżgura li kull ċittadin jilħaq l-iżvilupp sħiħ tiegħu u livell xieraq tal-għajxien. Responsabilità oħra tal-Istat hija li jiżgura li kull ċittadin jilħaq livell deċenti tal-għajxien billi dħul finanzjarju tiegħu jkun ikkopri għall-inqas is-servizzi u l-ħtiġiet essenzjali kollha tal-ħajja. Il-Caritas tgħid li attenzjoni speċjali għandha tingħata lil familji b'kundizzjonijiet żvantaġġjati minħabba l-qatt, xogħol prekarju, mard, diżabilità, dejn u sitwazzjonijiet soċjali oħra.